Fl-aħħar tas-sena l-oħra pajjiżna kellu t-tielet l-akbar żieda fl-impjiegi fl-Unjoni Ewropea. Statistika tal-Eurostat uriet li pajjiżna żied ix-xogħol b'1.7%. Kienu biss il-Bulgarija u Ċipru li qabżu lil Malta. Pajjiżna mhux biss kellu żieda għolja fil-qasam tax-xogħol, iżda skont il-Eurostat qabeż il-miri għall-2020 dwar ir-rata tax-xogħol għal dawk li jgħoddu bejn l-20 u l-64 sena. Pajjiżna mhux biss laħaq sew il-miri imma kienu wkoll fuq il-medja Ewropea fir-rata tax-xogħol. Intant il-Eurostat irrimarka li pajjiżna tfadallu x'jaqdef fil-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol. Fil-fatt hemm differenza bejn ir-rata ta' irġiel u nisa jaħdmu. Intant statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO uriet li f'Marzu x-xahar fejn f'pajjiżna faqqet il-pandemija tal-coronavirus, in-numru ta' persuni qiegħda kien ta' ftit aktar minn 2000 persuna. Fuq Marzu tas-sena l-oħra, meta ma kienx hemm pandemija, ir-rata ta' qas żdiedet bi ftit inqas minn 20%.